Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, se nkomplu nirriflettu dwar it-tielet dera, ġifieri dik li seħħet fit-13 ta' Lulju tal-1917. U s'issa qrajna dak li ġara b'mod partikolari hekk il-viżjoni tal-infern illi il-Madonna ewrit lit-tfal. Għamilna ftit riflessjoni fuq dan ukoll diġà, tkellimna wkoll diġà dwar il-mod kif kelmithom id-dispjaċuta u mimlija kollha ħniena. Illum ħanibdew nirriflettu bil-mod fuq il-kliem illi l-Madonna lura l-messaġġ li tagħthom wara id-dera il-viżjoni tal-infern. U tgħidilhom hekk: għadkom kemm rajtu l-infern fejn imorru l-imsejkna midinbin. Biex isalvhom, Alla jixtieq jistabilixxi fid-dinja id-devozzjoni lejn il-qalb la teba ta' Marija. Jekk tagħmlu li ngħidilkom, ħafna irwieħ isalvaw u jkunaw il-paċi. Il-gwerra se tispiċċa, iżda jekk in-nies jibqgħu joffendu l-Alla, tfaqqa oħra għar fil-pontifikat ta' Piju 11. Meta taraw il-lejl mixew l-bdaw li ma tafux x'inhu, kunu għafu li dan ikun sinjal kbir motililkom minn Alla biex jurikom li se jikkastiga d-dinja għad-nubiet u għad-delitti tagħha bil-gwerra, bil-ġuħ, bil-persekuzzjoni tal-Knisja u tal-Papa. Biex dan ikun evitat, jien se niġi nitlob li r-Russja tkun ikkonsagrata lill-qalb la teba tiegħi. Kif ukoll li kull ewwel sibt tax-xahar issir it-qarbina ta' riparazzjoni. Jekk isir dan, ir-Russja tikkonverti u jkun hawn il-paċi. Jekk le, l-iżbalji tagħha jitferxu mad-dinja kollha u jġibu l-gwerer u persekuzzjonijiet għall-Knisja. It-tajbin ikunu immartirizzati, il-Papa se jkollu jibati ħafna, nazzjonijiet diversi jinqerdu. Fl-aħħar, il-qalb bla teba tiegħi tirbaħ. Il-Papa jikkonsagra r-Russja lili u tikkonverti, u perjodu ta' paċi ikun iggarantit lid-dinja. Fil-Portugal, id-domma tal-fidi tkun ippreservata. Tgħid b'dan lil ħadd, lil Franġisku iva tista' tgħidlu. Mela eżisti, f'din il-parti hemm ħafna aktar affarijiet hekk marbuta mal-messaġġ ta' din id-dera, inkomplu bil-mod fi programmi li ġejjin. Mhix ħanikkummenta kull sentenza li għadna kif rajna minn dan il-messaġġ, imma ħanieħu xi aspetti partikolari llum. L-ewwel ħaġa, il-fatt li il-Madonna l-ewwel tagħmilhom ċar għadkom kemm rajtu l-infern fejn imorru l-imsejkna midinbin. Issa fuq l-infern u salvazzjoni tal-irwieħ diġà tkellimt fi programmi oħra għalhekk mhux ħanikkummenta fuqha. Imma li xtieqt nenfasizza li il-Madonna mhix fatalista. Il-Madonna ġibinna t-tama, eżisti. Iġibinna it-tama, iġibinna il-way out. Eżisti. Ġifieri, il-Madonna ma tixix tbeżza in-nies bil-infern, xejn minn dan. Il-Madonna qed turi r-realtà illi l-infern jeżisti u hemm nies li qed jitilfu ruħhom, eżisti, li hija serjissima. Jiġifieri inti fil-ħajja tista' tiżbalja kemm trid, ma mistax tiżbalja fis-salvazzjoni ta' ruħek. Għax titlef l-iskop tal-eżistenza tiegħek kif diġà tkellimt fuq programm ieħor. Imma s-sabiħ ta' dan il-messaġġ li dan hu messaġġ ta' tama propju biex jisalvakom.
U din iżbuħija, Marija dejjem tipponta eżisti lejn is-salvazzjoni li ġabilna Ġesu, mhux li ġibilna hi. Fil-fatt tgħid biex isalvakom Alla jixtieq jistabbilixxi fid-dinja mbagħad naraw. Ma l-punt li Marija hija dik li dejjem tipponta lejn is-salvazzjoni li Alla jrid iġib fil-ħajja tal-bniedem. Dinna nixtieq nagħmel enfasi fiha xi kuntant sfortunatament Fatima xi drabi ġi preżentat minn ċerti għaqdiet u minn ċerti individwi madwar id-dinja bħala xi ħaġa hekk tal-biża' terribbli, mentri fil-verità l-qalba tiegħu messaġġ ta' tama. Mhux messaġġ ta' twerwir, mhux messaġġ ta' biża', imma huwa messaġġ ta' tama. Kieku huwa messaġġ ta' biża' u twerwir jaqfem, kieku mhux minn Alla. Għaliex Alla l-bniedem ma jurax kif inhu u jaqtalu qalbu, dak ix-xitan jagħmilha. Jiġifieri aħna kemm Alla l-imbierek u kemm ix-xitan it-tnejn juruna d-dnub tagħna. Ix-xitan jurina d-dnub tagħna biex naqtaw qalbna. U Alla jurina d-dnub tagħna biex jagħtina t-tama. Issa biex derrit ikunu ġenwini, biex tkun verament il-Madonna, tkun sinjal ta' tama fil-ħajja tagħna. U allura hawnhekk qed turina it-triq. It-triq li aħna noħorġu mit-telfien tar-ruħ tagħna hija s-salvazzjoni. Issa interessanti kif tagħmel hawnhekk fil-messaġġ biex isalvhom. Is-salvazzjoni ma jġibix il-bniedem, is-salvazzjoni tiġi minn Alla. Issa din llum il-ġurnata eżistej hija xi ħaġa li għandna bżonn ħafna u ħafna u ħafna nkunu konxi tagħha għaliex aħna l-kultura kontemporanja tagħna temmen ħafna fl-autosalvazzjoni, jiġifieri illi l-bniedem għandu bżonn lil Alla biex isalvah, imma l-bniedem kapaċi isalva lilu innifsu. Din hija eżistej ħafna drabi il-mentalità tad-dinja tal-lum, autosalvazzjoni. Is-salvazzjoni politika, is-salvazzjoni ekonomika, is-salvazzjoni teknoloġika li dawn huma l-politiċi, l-ekonomisti, t-teknoloġija, dawn huma li ħajsalvaw iċ-ċirkostanzi ta' dbatija tagħna, Mart, etc. Mhux qegħdin ngħidu li dawn il-ħiliet tal-bniedem għandhom l-ebda valur, laqgħa xejn eżisti, għandhom il-valur tagħhom għax aħna rridu nagħtu is-sem tagħna. Imma ħafna drabi illum għandna l-ftuħ għall-qabwa lill-bniedem li jista' jagħmel imma magħluqa għall-grazzja t'Alla. U dan eżisti huwa l-iżball. L-iżball tad-dinja ta' żminijietna li mhijiex miftuħa għall-qawwa ta' Alla. Eżisti. Imma rridu nsalvaw lilna nfusna. Immaġina kieku inti qed tereq. Qed tereq fil-baħar. Tista' ssalva lilek innifsek. Le, hemm bżonn xi ħadd li mhux qed jereq illi jsalvak. Issa hekk id-dinja kollha qed tereq eżisti. Kif tista' d-dinja salva lilha nfisha? Alla biss mhux qed jereq. U biss f'Ġesu Kristu li jista' jsalvana. Melek Marija hawnhekk qed tippunta lejn it-tama u t-tama li ġabilna Alla, mhux it-tama li hija wishful thinking u hija jiena naħseb ta' jiena nittama, le, il-mulej x'qed jgħid, il-mulej kif ġaba s-salvazzjoni. Alla jrid isalvana u s-salvazzjoni qiegħda biss fi Kristu eżisti. Is-salvazzjoni triq waħda biss hemm għand il-Missier, Ġesu Kristu. Ma nagħmlux kompromessi ma dak li qalilna Ġesu eżisti. Anka reliġjonijiet differenti, dak li hu tajjeb fihom huwa ta' valur, u għax huwa tajjeb fih innifs u għax ta' valur, ma nistgħu qatt ikunu kontrih per nagħmluha ċara. L-ebda reliġjon oħra ma iġġib is-salvazzjoni fiha nfisha. Is-salvazzjoni ġiba biss il-persuna ta' Kristu. L-elementi tajbin f'reliġjonijiet oħrajn huma kollha preparazzjoni għal Ġesu. Imma Mohammed mhux salvatur, Buddha mhux salvatur, Konfuġju mhux salvatur, Mosè mhux salvatur, ħadd mhu salvatur eżisti ħlief Ġesu Kristu. Issa hawnhekk Omna Marija eżisti qiegħda biex ngħidu hekk tinsisti fuq din is-salvazzjoni illi jrid tiġi Alla. Però hawnhekk u dan importanti li nifmuh tajjeb għax jekk ma nifmuhx tajjeb ikonna it-taħwid f'dan il-messaġġ. Jtgħidilna hekk Alla jixtieq biex isalva dawn l-irwieħ li qegħdin jintilfu
jistabilixxi fid-dinja id-devozzjoni lejn il-qalb bla teba ta' Marija. Issa, jekk ma nifhmux tajjeb ikonna t-taħwit kifet. Għaliex? Għaliex il-Madonna mhijiex it-triq tas-salvazzjoni tagħna, it-triq tas-salvazzjoni tagħna huwa Kristu. Tajjeb. Mela, dan illi qed tgħid il-Madonna hawnhekk li Alla jixtieq jistabilixxi l-qalb, id-devozzjoni lejn il-qalb immakulata, l-qalb la teba ta' Marija bħala mezz ta' salvazzjoni, irridu nagħmlu ċara li id-devozzjoni lejn il-qalb immakulata ta' Marija mhijiex il-kawża tas-salvazzjoni tagħna. Il-kawża tas-salvazzjoni tagħna huwa Ġesu biss. Però Omna Marija hija maquda ma' Ġesu b'rabta ħafna partikolari, hija it-triq għalant Ġesu. Hija maquda ħaġa waħda miegħu. Ħarsu ftit lejn il-ġnien tal-Edem, dalla ħanejt ma ngħidu xejn tajdu Sant'Irenew. Adam u Eva kienu flimkien fid-dnub oriġinali. Kienu flimkien. U Kristu huwa Adam il-ġdid u Marija hija Eva l-ġdida. Flimkien eżistijaj waslunna dak li l-missier irid jagħtina, ċertament fuq livell differenti. Iġifieri, il-ħidma kollha ta' Marija ħanamluha ċara. Hija differenti minn dik ta' Ġesu, però fl-istess ħin hija differenti minn dik tagħna wkoll. Għaliex? Ġesu biss ġabilna s-salvazzjoni, però Ġesu daħħal l-Knisja kollha f'dak illi huwa jagħmel. Mela, Ġesu salvana bil-passjoni il-mowt il-qawmin tiegħu, però din jagħtina permezz tal-Knisja. Il-Knisja fil-mamudija, fil-qrar, fl-Ewkaristija, fis-sagramenti. Ġesu jagħtina permezz tal-Knisja. Al-puntu li Ġesu jdaħħal il-Knisja fil-missjoni tiegħu. Mhux il-Knisja mifruda minn Kristu, imma l-Knisja maquda ma' Kristu. Issa, fil-Knisja, l-iktar persuna ħanpoġġi biex niftehmu importanti mhux il-Papa, hija l-Madonna. Din ikkompli ħafna Ġwanni Pawlu Tieni. Eżisti li d-dimensjoni Marjana fil-Knisja tiġi qabel id-dimensjoni Petrina, hekk inħobb jgħidha. Anke sperat minn ċertu teologu Hans Urs von Balthasar li kien isperat ukoll minn waħda mistika Adrian von Speer. Illi iktar persuna importanti Marija, mela Ġesu kif idaħħal il-Knisja kollha f'din il-ħidma ta' salvazzjoni, membru ewlieni tal-Knisja hija Marija, idaħħal il-Marija f'din il-ħidma ta' salvazzjoni b'mod partikolari. Marija li hija maquda ħaġa waħda miegħu. Għax Marija maquda ħaġa waħda ma' Ġesu, Kjara Lubik tgħid lill Madonna hija t-trasparenza ta' Alla. F'Marija naraw eżattament il-ħidma ta' Alla eżistija xija l-Immakulata Konċizzjoni. U allura d-devozzjoni lejn Marija biex ngħidu hekk hija l-iqsar triq li lilna twassalna għand Ġesu u di toħroġ mill-frott tal-inkarnazzjoni. Illi Ġesu sar bniedem permezz ta' Marija u l-Ispirtu Santu. Ġesu ma derx hekk. Raġel magħmul fi żmienu. Ġifieri anke fl-inkarnazzjoni Ġesu jidaħħal lil Marija f'dan misteru. Anka f'Pentekoste iddaħħal il-Marija. Kienet qed titlob eżistija l-miġġi tal-Ispirtu Santu. Anka fil-misteru tas-salib insibu l-Marija qiegħda hemmhekk qalba maquda ma' qalbu. Kif jgħid San Bernard, dak kollu li Ġesu għadda f'ġismu Marija għaddietu f'qalba. Mela l-qalb ta' Marija hija rifless tal-qalb ta' Kristu. U għalhekk il-mulej jaqgħada ħaġa waħda. L-qudiem naraw anka x'kien qed jitlob il-Madonna Fatima b'mod konkret eżistijaj f'din id-devozzjoni lejn il-qalb tagħha bħala mezz konkret fiċ-ċirkustanzi ta' żminijietna illi irressaqna għas-salvazzjoni illi Ġesu ġabilna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes.
Il-mulej jagħtikom islim.